Il-qudiem b'dinjità hija din l-antoloġija preżentata l-4 mix-Shadow Minister Ivan Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega illi wara ħidma ta' sentejn issa persuna tista' tara l-esperjenza vera tal-bniedem riflessa f'dan il-ktieb. Flimkien mal-editur Denise L. Sullivan u l-akademiku George Vital Zammit, Ivan Bartolo saħaq il-wara illi għexu r-realtà tal-isfidi ta' persuni varji u analiżi ta' 36 teknokratiku twasslet din l-antoloġija marbuta ma' realtajiet mejxa minn persuni vulnerabli f'pajjiżna. Il-Deputat Nazzjonalista spjega li hemm bżonn kbir illi f'pajjiżna naqtaw it-tabelli u t-tabuż illi mbagħtu bihom u nieqfu niġġudikaw lil persuni. E kif fost l-oħrajn tkellem dwar il-problema reali ta' persuni li jgħixu fit-triq. Imma allura fejn se jmur dan? Iġifieri għandna sfida, għandu sfida anke hu, sfida iktar għaliex il-biċċa kbira ta' shelter homes f'Malta huma kollha mimlijin. Kif għedt anke fil-introduzzjoni tiegħi, jekk inti persuna huwa drug addict ma jistax jidħol qabel ikun clean u x-shelter homes qed jagħmlu d-dover tagħhom ukoll, imma allura x'se jiġri f'pajjiżna u pajjiżna ma jikkejterjax għal dik il-persuna. Ivan Bartolo spjega li f'pajjiżna 33% taż-żgħażagħ mingħajr saqaf fuq rashom isofru minn sfidi ta' saħħa mentali u fost oħrajn dan il-ktieb joffri linji gwida ta' kif wieħed jista' jgħin biex il-bniedem jimxi l qudiem b'dinjità grazzi għal ħidma direzzjonali u impenn kollettiv li jwasslu għal ħidma ta' Malta Solidali. Min għandu qalbu f'posta għandu jifli dawn il-paġni jaqrom mhux biss bħala kritika, imma bħala sejħa u appell biex nibnu soċjetà ta' valur li tixraq lin-nies li jiffurmawha. Intant, l-editur Denise L. Sullivan saħqet illi l-akbar faqar li jeżisti f'pajjiżna mhuwiex dak materjali iżda dak li jissarraf mill-ġudizzju u l-puntar ta' swaba fil-waqt illi l-akademiku George Vital Zammit faħħar din il-ġabra ta' xogħlijiet li ddiskrivihom bħala blueprint ta' kif għandha tkun il-politika soċjali. U sostna li dan id-diskors m'għandux biss ikun inka fuq il-karta imma jeħtieġ il-bżonn illi il-Parlament jatwaħ bilan illi l-benesseri ta' ċittadin jissaħħaħ realment.